żgħażagħ ta' San Pawl ta' Rabat. Lan tagħna kemm jista' jkun naqdu ż-żgħażagħ nżommuhom fil-komunità tagħna. Allura dejjem nippruvaw noħorġu b'xi ideat, attivitajiet biex dejjem nżommu ż-żgħażagħ minn vizzi oħra. Din is-sena b'għajnuna ta' Responsible Gaming Foundation oġobhom jagħtuna l-għajnuna bħala organizzazzjoni f'dawn l-attivitajiet, għajnuna biex din l-attività stajna nagħmluha professjonali kemm jista' jkun. Kemm għall-kbar kemm għat-tfal. Ovvjament din attività mhux rabtin biss, iżda jiġu nies minn barra Rabat ukoll, fosthom għandhom is-siġġiew, ħażebbuċ. Bażikament mill-lokal ta' madwar li magħhom jġibu nies oħra u jagħmlu l-attività tal-ġimgħa tagħhom li. Inħeġġeġ lill ġenituri u t-tfal jibqgħu jattendu attivitajiet bħal dawn biex kemm jista' jkun jinaqsu l-vizzi kif ukoll jżommu l-wliedhom attivi u involuti f'attivitajiet tal-lokal. Għal din is-sena Responsible Gaming Foundation għażilna li nappoġġjaw din l-attività minħabba li nemmnu bisħieħ li attivitajiet bħal dawn jgħinu ż-żgħażagħ sabiex iżommu l-bogħod minn vizzi, speċjalment il-vizzju tal-logħob. Huwa mod alternattiv u nappoġġjaw bisħieħ inċentivi u attivitajiet ta' sports. Bħala fondazzjoni nixtiequ nappellaw bisħieħ illi forsi min qiegħed isegwina u jaf li għandu problema ta' logħob hija importanti ħafna jċemplinna fuq il-helpline tagħna il-1777 sabiex isib l-għajnuna meħtieġa, hemmhekk ser issibu persuni professjonali li jgħinukom u s-servizz huwa marbut b'anonimità. Bħala problemi li qed insemmi huwa persuni li jilagħbu l-flus, problemi li jinterferixxu fil-ħajja ta' dak li jkun il-ħajja soċjali u l-ħajja ta' kuljum relazzjonali. Huwa ferm importanti li wieħed jieħu azzjoni kemm jista' jkun kmieni. Ikolli nistqar li meta ġejt hawnhekk impressjonajt ruħi l-organizzazzjoni u bl-enerġija li għandhom daw il-grupp ta' żgħażagħ Pawlini Rabtin fejn organizzaw din l-attività Logħob għal kulħadd. Attività li bħal medin taraw fl-isfond ta' warajja hija attività pakkjata bit-tfal, tfal li llum il-ġurnata jiena akka minn naħa tiegħi nitkellem ħafna fuq l-ekonomija diġitali, però kemm huwa sabiħ ukoll li dak li huwa importanti imma li t-tfal fiżikament ukoll jipprattikaw sport hija xi ħaġa importantissima. U kien għalhekk allura li anke bħala Responsible Gaming Foundation rajna li nissapportjaw ukoll b'mod sħiħ anke b'mod finanzjarju biex din l-attività tkun tista' tittella. Jiena mill-ġdid nirringrazzja minn qalbi fisem ir-Responsible Gaming Foundation fisem is-segretarjat tiegħi wkoll lill-organizzaturi għaqda żgħażagħ Pawlini tal-organizzazzjoni ta' dan l-attività.